Il-ġurnal influenti Taljan il-Fatto Quotidiano żvela kif il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ikkoordinat it-tqassim ta' kważi 133 miljun euro lil midja fl-Unjoni Ewropea fl-2024. L-istess sena tal-elezzjonijiet madwar l-Ewropa kollha, inkluż dik f'pajjiżna fejn kienet qed tikkontesta istess. Il-Fatto Quotidiano qal li saħansitra ntuża metodu amministrattiv partikolari li jippermetti li tinżamm is-segretezza ta' tali pagamenti u min kien qed igawdi minnhom. Għadu mhux magħruf jekk kienx hemm xi midja f'pajjiżna li bbenefikat minn dawn il-fondi koordinati minn Metsola. Minkejja dan hu fatt magħruf kif l-Europarlamentari Nazzjonalista li kienet saħansitra rrifjutat li tuħu sehem f'dibattiti f'dik il-kampanja elettorali kellha reklami mħallsin f'pajjiżna fl-istess żmien. F'dawn ir-riklami ppreżentat lilha nifisha bħala l-unika tama għall-Ewropa. Il-ġurnal Taljan irrimarka l dan huwa imbarazzanti meta jitqies il-gazzetti u l-midja suppost għandhom jaraw kif l-istituzzjonijiet pubbliċi tal-Unjoni Ewropea jonfqu l-flus taċ-ċittadini li jkontribwixxu permezz tat-taxxi u mhux jiġu finanzjati minnhom stess. Waqt li sar kuntatt mal-uffiċċju ta' Metsola, kellim tagħha qal lill-ġurnal li ma jagħtux informazzjoni dwar ir-riċevituri, l-ammonti, il-motivazzjonijiet u r-riżultati għax għal dawn il-133 miljun euro intuża qafas ta' kuntratt. L-istess tweġiba ngħatat ukoll mill-Uffiċċju tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Jirriżulta li dawn il-miljuni kbar li l-mezzi tax-xandir għaddew permezz ta' aġenzija privata ta' reklamar bl-isem ta' Havas Media France mill-grupp Vivendi. Metsola qalet lill-ġurnal Taljan li mhux se tagħti aktar informazzjoni dwar kuntratt ma' Havas għax tista' tinbeda l-proċedura burokratika għal aċċess għad-dokumenti tal-artiklu 15 tat-Trattat dwar il-funzjonament tal-Unjoni Ewropea.